Flaqa konġunta tal-Eżekuttiv Nazzjonali u l-Grupp Parlamentari li saret it-tlieta filgħaxija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista ġie deċiż li b'effett immedjat id-deputat Konrad Mizzi ma jibqax jifforma parti mill-Grupp Parlamentari Laburista. Din id-deċiżjoni ttieħdet wara vot sigriet għal mozzjoni li ressa il-Prim Ministru mmexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. F'dan il-vot sigriet kien hemm 71 vot favur, vot wieħed biss kontra u astensjoni waħda. Id-deċiżjoni li ttieħdet mill-Eżekuttiv flimkien mal-Grupp Parlamentari hija dik li Konrad Mizzi mhux se jibqa' jifforma parti mill-Grupp Parlamentari Laburista. Fit-tmiem il-laqgħa l-Prim Ministru tal-kummenti lil ġurnalisti u saħaq kif l-Eżekuttiv Nazzjonali u l-Grupp Parlamentari qed jieħdu deċiżjoni f'waqthom sabiex ma tiġix imtabna il-ħidma tal-Partit Laburista fil-Gvern. Aħna llum issetjajna l-ogħla standards ta' governanza ta' imġiba etika u tajba mill-aspett politiku u għaldaqstant id-deċiżjoni tieħdet. Il-Prim Ministru spjega d-deċiżjoni li ttieħdet. Il-pożizzjoni dwar Konrad Mizzi, id-deċiżjoni dwar Konrad Mizzi ttieħdet minħabba l-implikazzjonijiet li kien hemm illi kellu konnessjonijiet mal-Panama Papers ma' 17 Black fil-każ ta' Joseph Muscat. Ħanwieġbek fil-każ ta' Joseph Muscat. M'hemm ebda minn dawk l-allegazzjonijiet. Il-Prim Ministru qal li dan il-Gvern qatt fadallu mandat b'saħħtu. Fadlilna sentej li fihom irridu nagħmlu ħafna u ħafna ġid għall poplu tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.